Bejn Jannar u Marzu li għadda 526,000 turist għażlu lil Malta bħala destinazzjoni tagħhom, żieda ta' 134,000 turist fuq l-istess perjodu tal-2023. Fl-ewwel kwart ta' din is-sena aktar turisti għażlu li joqogħdu f'lukandi ta' 4 u 5 stilel u qattaw aktar iljieli f'pajjiżna. Bejniethom nefqu 406 miljun euro, 30% aktar minn kemm nefqu fl-istess perjodu sena ilu. Dan joħroġ minn stħarriġ li sar minn Deloitte Malta, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA, li ġie ppreżentat waqt il-Malta Hospitality Forum. It-tema magħżula għal din is-sena kienet Future Proof. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li l-bażi fis-settur tal-ospitalità tibqa' li s-servizz jingħata bid-tbissima u li jilħaq l-aspettattivi tal-klijent. Fil-bidu tal-forum, is-Sur Zara appella biex wieħed jantiċipa u jieħu azzjoni għal aktar investiment fit-taħriġ tal-ħaddiema u fit-teknoloġija, inkluż fl-intelligenza artifiċjali. Studju ikkummissjonat mill-MHRA kien ħareġ li biex jimtlew 80% tas-sodot li hemm u li hemm pjanat fil-lukandi f'pajjiżna jeħtieġ li jaslu Malta aktar minn 4,5 miljun turist. Il-prodott irid ikun value for money, jiġifieri inti li qed toffri s-servizz trid tara li dak li qed toffri huwa l-aħjar fis-settur tiegħek, fil-grad tiegħek. U bekk inti se tkun tibqa' tgħix għall-futur. B'referenza għal osservazzjoni li kien għamel fl-1971 dwar l-importanza ta' titjiriet diretti lejn Malta, is-Sur Zara rimarka li dan għadu jgħod sal-lum għalli Malta teħtieġ konnessjonijiet diretti mal-Amerika. Fi kliemu s-suq Amerikan huwa l-aħjar wieħed fl-industrija. F'dan l-isfond il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li l-Gvern qed jaħdem biex jiġbed lejn Malta turisti minn swieq ferm lil hinn minn Malta. Semma li se jkomplu jsiru negozjati ma' linji tal-ajru bilan li jkun hemm aktar konnettività minn u lejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Huwa qal li qed isir investiment f'pajjiżi bħal l-Istati Uniti, il-Ġappun, l-Awstralja u l-pajjiżi tal-Golf bilan li jiġu attirati lejn Malta turisti ta' kwalità matul is-sena kollha. Min-naħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu Mario De Marco tkellem dwar kif is-settur privat u pubbliku jistgħu jaħdmu biex it-turiżmu jkollu futur sostenibbli. Irrimarka li dan is-settur m'għandux jiġi indirizzat għalih waħdu imma bħala parti minn kull settur ekonomiku ieħor.